Il-passaport Malti huwa r-rebbieħ tal-premju prestiġjuż tal-aqwa dokument ta' identità reġjonali tas-sena. Dan il-premju jirrikonoxxi l-ogħla livelli ta' kisbiet fost il-passaporti globali u l-karti tal-identità tal-Gvern u ingħata lill-Aġenzija Identity Malta fl-aħħar edizzjoni tal-konferenza High Security Printing li kienet organizzata minn Reconnaissance International fil-Portugal. Fost il-parteċipanti li attendew għal din il-konferenza kien hemm aktar minn 270 delegat minn 136 organizzazzjoni u 43 pajjiż differenti, fosthom Franza, il-Ġermanja, ir-Renju Unit, l-Istati Uniti u l-Awstralja. Il-passaport Malti jinkorpora fih teknoloġija avvanzata u karatteristiċi ta' sigurtà ġodda li jkomplu jsaħħu l-ġlieda kontra l-falsifikazzjoni tad-dokument. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet, Alex Muscat, laqgħa b'sodisfazzjon din l-aħbar. Dan ifisser li l-passaport Malti huwa l-iktar wieħed diffiċli biex tipprova tiffalsifikah, u allura dan iserħilna iktar rasna li għandna passaport safe. Is-Sur Muscat fakkar kif il-benefiċċji tas-sigurtà offruti mill-passaport Malti ġdid qed jingħataw lil kull min jasal biex jibdel jew jagħmel il-passaport tiegħu. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Identity Malta, Anton Sevasta, irrimarka kif l-aħħar passaport Malti huwa fost l-aqwa fid-dinja. Ta' min jinnota li l-passaport il-ġdid mhux biss għandu immaġini ġodda illi fih il-kultura kultura u affarijiet relatati ma' pajjiżna, imma is-security features li għandu jagħmlu wieħed mill-aktar passaporti siguri fid-dinja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.